Din hija ir-raba attività ġisna ta' il-żejtun, it-tieni taħdita. Darba aħna l xaħri fuq aspett naturali. In-naħla Maltija u l-produzzjoni tal-art. U għalhekk stidinna l-Fondazzjoni għall-Konservazzjoni tan-Naħla Maltija u għandna din Farrugia illi qed jagħmel il-preżentazzjoni u jwassilna aktar għarfien dwar dan insett importanti ħafna fil-ċiklu tan-natura. Ringrazzja Ruben, grazie ħafna tal-fil, grazie Kirkom, Mela, kif għalina Ruben bidon s-sertijaw Ruben kien naħla Maltija sewa, naħla Maltija, però napprezzaw li fil-natura hemm diversi insetti li forsi minn ma jkunx jaf, pjuttost l-istess. U għana nkun nitkellmu waħda minnhom biss. Il-naħla tal-għasel Maltija. Hija waħda minn dawn l-insetti kollha illi insibu natura, bażikament tajjeb. Dawn huma fost il-familji tan-naħal sewwa. U aħna ħankunu qed nitkellmu biss fuq waħda minn dawn. Tajjeb waħda biss. Imma napprezzaw ukoll għax vera aħna l-Fondazzjoni għall-Konservazzjoni tan-Naħla Maltija, imma ejja ħbib inħallu perspettiva wiesa għal dak kollu li jkun qed jiġri tajjeb madwarna fis-sens natura, ġifieri jekk nsemmu fjuri tajbin għan-naħal tal-għasel u jinsomuhom, imma dak mhux tajbin għan-naħal tal-għasel biss tajjeb, ejja dejjem insommu perspettiva wiesa. U issa għall-informazzjoni tagħkom ukoll għax forsi intom aġġornati, ovvjament fil-xjenza iktar kemm nimmonitoraw monitoraġġ u iktar kemm nfittxu iktar niskopru. Tajjeb. U l-aħħar li kien hemm aġġornament tar-records. Sewwa. Fuq naħal qed ngħidu naħal speċi differenti ta' naħal li għandna fil-Gżejjer Maltin. Kien 2023 ġifieri fil-ambitu tax-xjenza kważi sar antika. Tajjeb. Imma naħal nies naħal ġifieri għas bisset ngħidu snażan jew kuċinja tagħhom jew naħal biss. Għandna 105 speċi differenti ta' naħal. 105. Kollha jagħmlu ovvjament fil-Gżejjer Maltin tajjeb. Jiena ngħid li dawn l-insetti natura kollha li għandna madwarna kważi Malti iktar minnha. Għax ilha ħafna iktar minnha u hekk. Aħna nġu mmorru tajjeb. Imma dawn jibqgħu hawnhekk warajna wkoll. Tajjeb sakemm sfortunatament ma aħna bħal umani m'għandux azzjonijiet illi nkunu qed waslu għad-detriment tagħhom. Tajjeb. Jiġifieri aħna llum nkunu qed nitkellmu fuq waħda minn dawn l-ispeċi ta' naħal. Sewwa. Issa wara għandi tliet stampi ta' forsi qed nisma' tajjeb żewġ naraw x'ħadd għal dawn kollha forsi jitlu daqsxejn simili u fin-natura jaqdu wkoll. Ir-ruoli li huma simili tal-rutina kemm mhux kollha l-istess. Mela, hawnhekk qed naraw naħla tal-għasel. Sewwa. Kullu meta jirħallu sajjeb sir ġejja jew daqsxejn ta' fid-detta naħla tal-għasel u ma għaldax hemm ħafna xi tajjeb. U llum ġast nkunu qed nkopru biss il-wiċċ tal-mejda ġifieri. Ġifieri hemm ħafna affarijiet sewwa. U qed naraw ukoll il-bomblu jgħidulu bil-Malti bumblebee hija wkoll tip ta' naħla li wkoll isibuha fil-Gżejjer Maltin. U mbagħad hawnhekk qed naraw forsi dejjaqna forsi le, xi kultant dejjaqna fixlu. Speċjalment għax l-Ingliża. Imma wkoll nifhmu li dak għandu l-irwol tiegħu wkoll. Ma ġiex hawnhekk biex jippersegwitana biss. Forsi b'mod indirett għax iżuna waħda hawnhekk u qed itteb fuq. Forsi dejjaqna ftit xi drabi. Imma nifhmu li wkoll għandu l-irwol tiegħu tajjeb. Mela tinsemmu
Iż-naħal li huma tibqa' familja differenti, id-naħal kif għandna kif rajna fil-islam preċedenti u għana tkun kemm fuq naħa tal-għasel. Imma apparti l-rwol importanti li daw kollha għandhom fin-natura tajjeb, skużi l-rwol forsi aħna li ma jdejquna ngerxuhom lejna ħarjek. Napprezzaw illi n-naħla tal-għasel forsi aħna naraw b'lenti daqsxejn iktar kif tabbattajt. Fokata fuqha għalfejn. Għax ma taqdix l-rwoli biss li għandna fin-natura, li għandna fil-rwol tagħha fin-natura bħalma għandna rwoli differenti minn għallim, minn tabib, minn pulizija, sewa dawn ukoll għandhom rwoli differenti kull sent. Imma parti minn hekk, min-naħla tal-għasel qiegħda fl-isema stess sewwa, jendu wkoll għasel. Jiġifieri għalina l-bnedmin u issa ħniskopru kollha xejn iktar kif ir-rabta ma' Malta. Tajjeb, għandha daqsxejn ta' post speċjali. Tajjeb din in-naħla tal-għasel qiegħda f'isima stess in-naħla tal-għasel. Issa, mela il-produzzjoni tal-għasel globalment qed ngħidu sa mhux f'Malta, globalment hija bbażata fuq in-naħla tal-għasel sewwa fuq speċi waħda biss. Waħda minn dawk il-ħamsa li hemm f'Malta waħda biss. Illi b'mod differenti jinsibuha madwar id-dinja forom differenti ma jagħmlu xi fuq ukoll. Dik hija l-bażi ta' produzzjoni tal-għasel. Sewwa, nieħdu wkoll prodotti differenti oħrajn tagħna nżommuha sempliċi, tajjeb issa. Nieħdu l-iktar l-għasel minn jibda l-ispeċi partikolari. U kif qed ngħidu, hawnhekk ktibt ilkom naqra numri, xi kultant bil-numri nifhmu xi aħjar u numri li huma xejn antiki wkoll dajjeb. Qed nitkellmu li l-importanza tan-naħla tal-għasel dajjeb illi hija importanti għall-produzzjoni tal-ikel. Ġieli naħseb smajnija forsi bl-Ingliż bil-Malti ma tantx nisimgħha pollination. Pollination, ġieli smajna bil-kelma pollination. Bil-Malti fil-proċett proċett tad-dakra. Sewwa. U wkoll nitkellmu fuq tajjeb illi anke dan it-termini li għandna fil-Malti fil-użaw wara fejn għandna ngħidu pollination mhux dakra fil-kontest Malti. Naħseb ħajja li badan tajjeb ukoll. Jiġifieri in-naħla tal-għasel hija dakkar pollinator, dakkar. Jgħab il-proċess dakkra, pollination, u min jagħmel dakkar il-pollinator. Huwa dakkar ewlieni għax napprezzaw ukoll li ħafna mill-frott li jkunu anke xi ftit ma' ħaxix jiddependu minn dan il-proċess ta' dakkra. Sewwa, u napprezzaw li anke b'mod globali sa mhux Malta biss. In-naħla tal-għasel din dan il-speċi waħda minnhom biss. Tagħmel ħafna lejn id-dakra sewwa. Ukoll jisu li ovvjament hemm il-produzzjoni tal-għasel bħala settur, jisu settur ieħor illi qed tal-agrikoltura sewwa l-agrikoltura. Ġifieri fiha nifisha wkoll tal-għasel fiha xogħol ukoll anke f'termini finanzjarji xi dan il-bniedem biex nifhmu xi ħaġa li jkuntuha għalkemm naħla tal-għasel kif qed ngħidu l-organismi kollha n-natura għandha ngħidu li għandha valur intrinsiku. Ġifieri tista' naħseb li għandha valur għax dik għandha valur fiha nifisha intrinsiku. Ġifieri nisseb nifisha. Imma għandna d-demmejn biex nifhmu xi drabi konna ħadtu dal-valuri tajjeb monetarji biex l-ekonomija tajjeb waġġi bina għandna naqra xi rentu l-ekonomija. Issa, kellimna b'mod ġenerali fuq tal-għasel bħala speċi waħda, issa jien nibdew nifokaw ftit fuq Malta, għax wara kollox qed nitkellmu fuq naħla Maltija. Napprezzaw illi Malta din ir-rabta li hemm bejn il-Gżejjer Maltin u dan l-insett xejn tajjeb. Tmur lura xi renda snin. Sewwa. Nibdew forsi ġie smajtu li Malta xejn minn Melita li tfisser bosta lasek jew ħlewa ġifieri l-isem innifsu napprezzaw din ir-rabta. Sewwa. Apparti wkoll il-bosta konversazzjonijiet ta' postijiet li għandna f'Malta illi jixdu din ir-rabta kollox. Issa jien nixtieq nipprettkalkom fuq forsi il-kelma li ġej mill-antik kif tajjeb, imma anke b'mod attiv bħalissa għandna sibu postijiet li il-għasel il-mosta riċċieba. Dawn kollha huma termini fl-agrikoltura li juruż-żejtun min jaf l-isem innifsu li ġej miż-żejt u produzzjoni imma min jaf kemm il-għexieren ta' żmien ilu jissawwa sakemm bħal-forma tiegħu.
Tajjeb u l-istess ħaġa tal-postijiet, jiġifieri dan huwa proċess li mhux waħda umru ben filgħodu jgħid isma' dan mhux ħajkun jismu sejthom. Le, hija xi ħaġa li tħu żmien u tagħti ħabba l-postijiet li jixhdu iktar evidenza l-rabta li hemm bejn din popolazzjoni, mhux popolazzjoni ta' nies, popolazzjoni ta' naħal tal-għasel li joffri gżejjer Maltin. Tajjeb. U l-gżejjer nifisom. Aċċennu ukoll li semmejt ukoll fit il-lingwa wkoll u tajb li nsemmuha wkoll hawnhekk bejnietna għax naħseb punt importanti. Napprezzaw ukoll li fl-apikultura peress li hija sena li ġejja mis-żmien il-bot, ħafna mit-termini li l-apikultura hemm it-translation tagħhom, traduzzjoni tagħhom eżatt bil-Malti. Jiġifieri tista' nirreferi għal ħafna mill-logħod il-proċessi. In-naħal differenti li tara bil-Malti wkoll. Kollu evidenza ċara li anke kulturalment, mill-lat lingwistiku, mill-lat ta' postijiet, mill-lat ta' kif jissemmew l-affarijiet, li dawn huma proċessi li jieħdu tul ta' snin. Li kieku ġejt illum hawnhekk nitkellem fuq l-informatika u l-kompjuter, m'hemmx traduzzjonijiet tajjeb għall-affarijiet fl-informatika, għax huwa f'ħaq oġġett modern u riċenti. Allura it-traduzzjonijiet għadhom ġejjin probabbilment bil-Malti, forsi darba jsejru. Imma nista' nikkonfermalhom li fl-agrikoltura tajjeb għandna termini bil-Malti wkoll. Ta' kull proċess żgur ħasseb it-terminu bil-Malti. U nsemmu wkoll illi dawn l-affarijiet kollha li ngħidu in-nies li kienu joqogħdu hawnhekk il-Maltin tal-passat ukoll kienu jindunaw illi għandna popolazzjoni ta' naħal speċjali u xi kultant ukoll kienu jagħmlu aċċenn għaliha mod simboliku, u għek qed naraw il-5 minutes li dirli ma' 3 minutes. Għalek jissir, sewa se nifallu saħħa. 3/10 ta' sent, ġifieri. Imma wkoll naraw li dik qed marġa fil-1972. Mija xejn li dik naħla tal-għasel u tista' ngħidilkom hawnhekk ħa niskopru daqsxejn iktar issa. Fil-1972 ma konniex nafu għadna li għandna naħal tal-għasel Malti li hu speċjali u li dan huwa speċjali illi għandna nistgħu bħala sottospeċjali, li dan ma tant huwa differenti. Ma konniex għadna nafu. Ġast konna nafu li isma' għandna popolazzjoni ta' naħal tal-għasel li speċjali. U tant għandna rabta aħna miegħu bħala popolati. Illi tant illi konna nużawhom ukoll fuq il-muniti tagħna. Sewwa, jiġifieri daqshekk modern ir-rabta. Hawnhekk għal-min forsi San Tomas ikun irritjar u xemmen, għu għed nsib għamilt lista u ta' terminoloġija illi użaw dawn huma tal-ruoli differenti tal-naħad u li jmiss huma tal-equipment u tools. Jek tal-għolda tools illi naraw illi jibna fejberi. L-imġieba huwa l-gurat ta' miġba. U lejberi il-miġba huwa l-post fejn jinsammu l-kaxxi tal-naħad tal-għas. Sewa. Il-bija il-nifisa għaxi kim nirreferu għalija, u il-ġurnat nirreferu għalija. Ħala, kaxxa għal-naħal. Tifima kim jien kaxxa għal-naħal. Imma, ħanerġa liġi għalija u kol del-istajt. Pero fil-passat, il-naħal kien jinżam b'dawn il-kontenituri li kienu ovvjament tal-fuħar, għax ovvjament il-materja prima tas-siġar f'Malta kienet risorsa li allura dak li jkun il-naħal kien jagħmel l-affarijiet dak li jkun isir. U dik jkun appolla, se forsi ġieli smajtu biha. Forsi ġieli smajtu b'espressjoni xi taqlib. U ma tgħid ġifieri xi taqlib. Letteralment jibda jitfalek għax tkun xi ħaġa sewa fasum. Immaġina fasum bla-kif. Mhux ħaġa, ġifieri xi taqlib letteralment jitransform xi li tajjeb bucketful spring days. Letteralment translation, traduzzjoni, ġifieri naqdu nitkellmu fuq dawn l-affarijiet qed ngħidilkom ħanilqu semmejjem. Imma biex napprezzaw li anke fil-passat, din kienet issir b'dawn il-beehives li kellhom fl-antik ukoll. Tajjeb. Mela kont qed ngħidu. Kull waħda li tista' tara kom xeda. Il-kom la tkun mimnefħa, tajjeb meta jagħmluha xeda mnefħa. Il-ħajtu il-lieva
Bil-mat il-kont intuża l-terminu sikkina u kolġieli, għalhekk ngħidu n-naħala jaqtaw l-għasel, għax kienu jużaw sikkina għalhekk jaqtaw. Sewwa. U anke forsi ġieli smajtu bil-proċess ta' swarming u ta' fluid tibda semmi naħħal jitkellem fuq flieg u flieg tibda tgħid daw x'inhu ma daw flieg ma le. Dawn huma iż-żgħar tan-naħal. Sewwa. Jiġifieri u joffroħ, in-naħal joffroħ. Bħalissa pereżempju tibda naħal, għalissa u mażin tajb biex għu, joffroħ in-naħal. Sewa fil-ħemmi u fil-ħarifa, in-naħal mażin tajb, sewa. Jiġifieri, Birrid ngħidilkom ma sefemtu l-mod tajjeb li ngħidilkom li jisma' din hija xi ħaġa li ġej il-bot, tajjeb, u l-naħal Malti u il-Maltin. Indunaw li dan huwa speċjali. Tajjeb, indunaw li huwa speċjali. Mela dik, ġast biex inkompli nurikom li dik kienet mappa tas-sena 2000. Mappa tas-sena 2000. Skuża, skuża, sincero. Isto zero, skuża. Mela, sena 200 jien ngħidu. U dak kien hemm, mela, fis-sena 200 l-Imperu Ruman tajjeb. U l-Imperu Ruman dejjem jagħmel ċensimenti biex jara x'art u xi għax da kellu mhux Malta biss. Mediterran kollu bażikament. U f'daw waħda kien qabad dak Claudius Ptolemin li kien probabbli Grik jew Eġizzjan Grik. U da bażikament din jaqbad il-parti. Issa dak kien jagħmlu fis-sena 200, ġifieri tistgħu timmaġinaw l-għodu. Imma ma nafx forsi għandkom xi idea ta' ġeografija, ma din hija l-mappa tan-nofs tal-Mediterran. Ġara triangolu kbir. Għalija, prosit. Uċin kien hawnhekk, forma stramba ta' imma jekk ta' forsi għajnik waħda. Il-forma bażika hemmhekk qiegħda. U xi ħaġa wkoll ma suċċess samana. Ma nafx nobservaw dawk id-dots ukoll. Dak huma wkoll tempi Rumani li kienu f'Malti, jien qed nimmaġina l-probabilità ta' hekk. Naħseb li kien tas-siġġ, naħseb. Ġifieri Ghost show dawk il-demografi u koll, ġifieri, daw bil-limitazzjonijiet ta' autotili li kellhom kien xilhom jagħmlu dik. Imma, apparti da' diskors kollu jien li tkun nagħmlu aċċell u isma' hekk kien għamiltu bil-kelma Melita. Sewa Melita, għasel ħelu, tajjeb benna, Malta. Issa ħbieb, għandi bżonn ftit la jibgħax din mhux ħana nisabejjin nitgħidha x'ħajja. Tajjeb, jekk jogħġobkom idħlu jew tagħmlu scan tal-QR code jekk tridu jekk tistgħu ġifieri. L-iskop huwa nagħmlu anke interattiva nistgħu. Jew tagħmlu scan ta' dik il-QR code. Jew inkella tislu fuq slido.com u daħlu dik il-meeting room tajjeb, dak il-numru tal-meeting. Għallu s-sekondi għalli dak li jkun il-li tipparteċipa. Għanna fejn għabdu 10 għawe. Ej, għarret. Għan ftit għarta. Għalli kum nistaw nipparteċipaw fil-kien. Nista' issaqsi ħaġa żgħira. Mela den. Għandkom idea pjantation naqra. Issa skont naħla reġina. Naħla reġina. Naħla li tarfu. Fetaħ li ktieb, fetaħ li ktieb li auction. Innaħal li naraw, għalissa kemm qed nistennew ukoll tajb l-informazzjoni. Innaħal li naraw li jkun itzakkar il-fjuri dak huwa naħal ħaddiem. Naħal ħaddiem sewwa. U dak in-naħal skont l-istaġun li twieled fiha. Se jekk insert staġun li huwa rebbiegħa, mela rebbiegħa staġun ħajkun ħafna fjuri. Ħajkun għax jagħmel. Allura literalment dubadla jinfena jaħdem. Allura forsi t-timeline tiegħu din huwa forsi xahrejn jew ftit iktar. Għax bollu ħafna x'jagħmel. Literalment għaw ix-xogħol. Se jkollhom il-ġwierat tagħhom intertib. Segħu ma tneġġux jistgħu marru għad-dar, sibhom mal-art. Issa naħdem waħda mod holistiku hemm xi differenza. Imma tajjeb ma tkunx tista' tmur għad-dar u tmur. Imma jekk forsi jkun perjodu jkun daqsxejn iktar kwiet, tgħidu għandna ix-xitwa
għadna morru rebbija, dik id-naħla forsi teħx. Temxu. Ġifiri skont iż-żmien billi ċarek fil luċu għaf. Issa, in-naħla Maltija hija tajba għax letteralment sviluppat għal-kondizzjonijiet Maltin tal-ħadna. Meta tkun ġej rebbija u mettu temp, aħna nbidlu għajjeċ u ma jxbaxlin. Sewa, mek ikkompara l-mezzu temp ta' Malta, frar ta' Malta, ma frar tal-Enidu l-Ingilterra. Għax differenza tul għajjeċ dan. U l-istess ħaġa tajjeb. L-istess ħaġa. Mela, il-mistoqsija hija it-termini razza u sottospeċi huma l-istess iva jew le mistoqsijikom jiena tajjeb. X'taqt? Huma sinonimi jfissru l-istess affarijiet dawn. Razza u sottospeċi forsi ġieli smaltum, forsi le, jekk li għandu darbu, jekk iva, forsi la risposta diġà. Razza u sottospeċi. Għanna utjenza brava. Prosit. Ma jfissrux l-istess. Issa mistoqsija, x'in differenza? Għajti domiex differenza. Mela. Razza tfisser annimal. Tajjeb. Fil-flora semmu bħala varjetà, per esempio. Tajjeb. Ma l-istess konċent. Illi il-bniedem krea sport li qed jażel. Għatik hija razza. Mbagħad minn hemm toħroġ il-kelma domestikata. Sewa, domestikata. Ġifieri din rawwilha l-bniedem għax minn ġenerazzjoni għall-oħra qed jażel. Sewa, jien naf il-klib per esempio, il-tates, għasafar tara kamalini bil-truffeti jew xi ħaġa. Dawk huma kolorazzjonijiet ta' varjetajiet domestikati. Imma, sottospeċi issa, mela razza okej, firma. Sottospeċi x'inhi? Sottospeċi hija popolazzjoni ta' annimali jew flora, tajjeb, jew fjuri, jew siġa. Jew insett, għandha las. Illi skont il-post fejn jinsabu huma differenti minn xulxin. Imma mhumiex differenti bis-sejjed li da tista' tgħidulhom li huma speċi differenti. Jiġifieri għadhom ma sarux differenti bis-sejjed biex inti da tista' tibda tgħidlu li inti sirt oġġett differenti kompletament. Jiġifieri jekk dawn sottospeċi differenti li jsibhom postijiet differenti, jibdaqgħu ikunu jistgħu għadhom jitgħamlu għax mhumiex differenti daqshekk illi ma jistgħux jitgħamlu. Sewwa, għandna femmina l-idea ta' sottospeċi qisu qiegħed nostri fil-vjaġġ li ħassir speċi differenti. U bi-speċi nifhmu l-popolazzjoni ta' flora jew fawna li tanti differenti minn xulxin. Li saret popolazzjoni għalija. U ma tidamax b'għawra. Iva. Meta jitgħamlu daw jistgħu jitgħamlu speċi differenti. Mhux speċi, sottospeċi. Speċi differenti ma jistgħux jitgħamlu. Annimali jew flora. Għax huma differenti minn xulxin illi jien ma nistax għax għadna għafstrid. Tajjeb, imma sax fil-baqom. U nappatellu ġaw fil-kombinu u nejt għan uħroġ dan xaħroġ, mux ħassir di. Tajjeb, għax, tajjeb, ma nistax. Ma tistax. Imma, sottospeċi differenti, huma differenti, ma mux differenti bis-sejjed biex ma jmux jistgħu jidagħmlu qatt, sewa. Issa ovvjament jikkaru forsi proċess minn barra għani mux għankunu għaw, ma forsi miljoni sena oħra daħu, nerġgħu riċu għaw għem ċitaj meħin se jgħulla, għana, sa' differenti. Sewa, ma ovvjament il-proċett ma stawx narawha, għaxan riċu għaw għem għamlu il-periodu taħna tajjeb. Issa l-mistoqsija oħra li komejja. Mela, fuq l-istess bord li ġifieri. Issa l-mistoqsija tiegħi għalikom issa, il-naħla Maltija hija razza jew sottospeċi.
Min jaħseb li għart, min jaħseb li sottospecie. Jien esploraw ftit il-bicċa, xifar kollox esploraw għal-mantija li ta' jien mal-ura jien esploraw. Għal-kem il-risposta jien sottospecie, ma jien għanaraw għal-xiex. Mela, għonek għanna 4 animali differenti, sa' għal-mantija ta' xejn fuq xed naraw, ma nafu li għal-mantija. Forsi ġejn ismajtu bijom, forsi xie rajtu għom. Forsi xifire, u xifire, u ta' nara bijom. Mela, għanna tiġiġa mantija dik. Għanna naħ mantija, right? Għanna l-mosa mantija u għanna l-għen kusmanti. Kolla, huma iva. Xi ħaġa li il-dabba ħabba snin fuqha, mhux gandus dak. Mux għeddu. Oġu. Oċ, Parli, parli. Il-bioloġija ma Użani ta' ma. Nitalmu ma xoċina, għasib ma' kollu. Għasib ma' spontan. L-oġu l-Malti. Mela, kolla għandhom terminu Maltija ta' Malta, xilink, xilab ta' Malta, skura. Mela, ħanidukom bil-lestja, għalli dawn it-tlieta marazzez, u l-Maltija hija sottospeċi. Għax, mela, jekku marazzez, kif spiegajna, marazzez għax huma domestikati. Vera b'mod il-Maltin, ma b'mod artificiali. Sewa, għax forsi interta li induna da li kien hemm xi oħġu partikolari ma tantx ma kienx lobbiet, da tajjeb għal ma lobbiet ma sajf. U beda jgħab minn dak tibda oħġu. Sewa, da tajjeb għax ma jħartux is-sajf Malti. U l-istess din, ma tantx inti għatiben u ma tagħmel wkoll il-ħarib, mela hija tajba Malta dik. U l-istess ħaġa il-tiċiċa. Huma kollha razzis domestikati, dawk ħalqu fis-żmien. Hemm xi wħud minnhom fuq il-postom loġu li spiċċaw qed nerġgħu nippruvaw nġibu lura. Tajjeb, għax u kollha għandhom il-valur tagħhom, dan ma rridx nintiegħek ħażin, għax kollha għandhom il-valur tagħhom, speċjalment fl-agrikoltura. Imma il-valur tagħna għal-Maltija huwa fl-agrikoltura u fl-agrikoltura imma bot naturali qabel il-bniedem. Sewwa. Da biex tifhmu daqsxejn iktar intom, sewwa mhux għandhom biex tkunu tafu li jisma' il-baqar l-ispeċi kollha ta' oġol differenti, l-ispeċi kollha ta' baqar differenti, kollha ġejjin minn din l-ispeċi li ovvjament kienet speċi li kienet wild, selvaġġa. Li l-bniedem raħħa l-bniedem dar-rabbija tagħmel dan il-lamina u sejba sena kollha. Sewwa. U issa mill-baqar kollha jiena fil-friġi ta' Malta ma tax l-affarijiet ta' baqar, sorry. Imma il-baqar kollha ġejjin minn din il-popolazzjoni ta' baqar selvaġġ. Sewwa il-bniedem issa llum il-ġurnata din it-tip ta' baqra huwa estint, m'għandix għadna nsebuha sewwa. Jew forsi għadna l-bniedem kollha, jew forsi kien hemm sviluppi differenti, imma jiġifieri kollha ġejjin minn hemmhekk. U il-proċess beda daqs 10,000 sena ilu. Tajjeb, sakemm spiċċaw dal-varjetajiet kollha ta' baqar issa. Ostom l-oġol Malti. Il-mos selvaġġ issa l-istess ħaġa. Il-mos kollu domestikat ġej minn din il-mos selvaġġa li għadna nsibuha. Għadna nsibuha. Sewwa. Reġgħu fejn il-ġurnata hemm il-gwerra l-Iran, Ispera ma naqlafx ukoll. Imma napprezzaw ukoll li beda minn din il-popolazzjoni selvaġġa u l-proċess beda 10,000 sena ilu. U l-istess ħaġa tajjeb. Serdu fih. Da huwa serdu selvaġġ propju. Sewwa. Illi jammar hemmhekk fit-Thailand sewwa u South Asia hemmhekk. U l-proċess ta' domestikazzjoni beda da' 7,000 u llum għandhom l-varjetajiet u l-istess kollha differenti. Issa. Din iktar l-informazzjoni tagħkom ħalli anke jgħu nitkellem u bil-mandi ġa tkellim antik fuqha, fuq sottospeċi. U dak li qed ngħidu sewwa. Illi il-ġeneru mela. Napprezzaw illi mela kif ngħidu napprezzaw illi naħla tal-għasel hija parti min-natura. U dawn ix-xjentisti jħobbu jklassifikaw l-affarijiet sewwa. U dejjem qasmu l-affarijiet. U dawn ma jismhomx tilin jew ruben, ma jituhom l-isem ovvjament bil-forum tagħhom tajjeb. U mela.
In-naħal tal-għasel fix-xjenza fin-natura jgħidulu apis. Mill-familja tan-naħal mela l-apis dak jgħidu l-ġeneru u l-ispeċi it-tieni isem il-kunjom speċi jgħidulu hekk tajjeb mellifera. In-naħla illi tagħmel l-għasel bil-Latin sewwa daw għax komplikaw id-dinja daw. Ma tifisser in-naħla tagħmel l-għasel. Sewwa. U napprezzaw illi għax ovvjament kull staffa li tinżel fil-perjodu ta' żmien li daw isiru il-talenti bis-sejt li tibda tista' tgħidlhom affar popolazzjonijiet differenti, speċi differenti. Tajjeb. U biex in-naħla tal-għasel saret speċi differenti, ħadet kien madwar 8 miljun sena ilu. Il-biera. Issa. Napprezzaw il-naħla tal-għasel Maltija hija sottospeċi ġifieri ta' Maltese hija fera biss minnhom. Dak il-proċess beda 6 miljun sena ilu. Dak il-proċess beda 6 miljuni sena ilu sawa. Issa, probabbli l-iktar xi ħaġa ġeografika li ħallit impatt biex in-naħla Maltija saret naħla nafu biha kien f'dan il-perjodu sew madwar 19-il sena ilu meta il-livell tal-ilma baxxa kien hemm il-bridge base għalija u Malta u bil-fatt naħla Maltija tixbaħ li naħla Skall. Tajjeb, jixtri l-punt jixtri. Tajjeb. Sakemm mbagħad reġgħet u Malta ta' waħda, mela, flimkien ma barra minn ġewwa ġewwa, Malta, u inti daqshekk hawn tista' ma kien hemmx il-gowżow xejn ħammru sa ma kien hemm xejn. Għalija. Ġifieri, kważi kważi mod definit. 19 sena ilu. Il-numri tal-għob xejn. Sena ilu. Kien l-aħħar skambju ġenetiku. L-aħħar skambju ġenetiku. Ma tħaddux iktar żgur minn dak il-għallem. Sewwa. Sorry. Ftakru li l-bniedem ilu biss Malta madwar 8,500 sena ilu. Mill-aħħar l-iskafi li hawn tiftakru kien hemm sabu. Ilu biss Malta ġifieri nkomplu napprezzaw tajjeb kemm dawn l-affarijiet morru 20 ta' żmien qabilna. Sewwa. Naraw din il-grafika. Oliver, speaker, please. Minn fuq? No. Nibda noħra bad-dinja. Għana ġon bdew, tajjeb, għalli. In-naħla Maltija. Għad-pajjiżna, unik. Waħda għammar nibda noħra bad-dinja. Eżoġ tal-wirt naturali. Imma x'jagħmel hawnhekk? Il-Gżejjer Maltin irrid bastonilu nfirdu mill-pjeta kontinenti. U n-naħla tal-għasel nam spiċċa tiżrata wkoll. Iż-żmien adattat għall-klima u l-ambjenti naturali lokali tant li żviluppat karatteristiċi uniċi li tnaqqxu fil-ġenetika. U huma differenti mill-bqija tan-naħal tal-għasel madwar id-dinja. Fid-disajnijiet ġiet studjata u stat li hi sottospeċi unika. Ingħatat l-isem xjentifiku Apis mellifera rutneri. Tifla sjuf nixma Maltin. U dawret iċ-ċiklu tagħha madwar iż-żminijiet meta l-aktar ikun hawn abbundanza ta' fjuri. Għan-natura lokali, in-naħla Maltija importanti ħafna bħala nseddattat. Taqt il-rwol ekoloġiku kemm għall-flora naturali kif ukoll għall-prodotti agrikoli. In-naħla Maltija u l-prodotti li nindu minnha minn dejjem kellhom rabta intima ma' dawn il-gżejjer. Iżbiss l-isem Malta aktar x'fisser għasel ħelu. Min ilhom li jafu l-bżurija tan-naħla, speċjalment għall-produzzjoni tal-għasel, u minn hemm bdiet is-sena ta' trobbija.
Malta din it-tradizzjoni tmur lura 20 ta' snin. Mela, basikament, sommarju viżit ta' xadna kif id-diskoteka. U kien fl-1997, attenta kien fl-1997 li uffiċjalment tajjeb mod xjentifiku realizzajna li jismanna naħra li hija unika, tajjeb li hija differenti minn tal-oħrajn. Sewwa. U saru ġifieri b'mod xjentifiku dik il-ħabta ma kienx ġenetika kienet għadha raġnilu kien letteralment jgħidu il-ġwiena u jgħidu żammhom dak kienet metodu li nusaw biex naraw. Apparti ma kienx jkunu. Dawn in-numri kollha huma sottospecie ta' differenti li kienet. Sewwa, imma napprezzaw li fejn hemm iżolament, issa iżolament jew minħabba l-baħar, jew minħabba l-muntanji pereżempju, fejn hemm iżolament jibdew il-proċessi mod naturali. U jekk kif qed ilkom nerġgħu niġu forsi miljun sena oħra hawnhekk. Ovvjament imma ntober l-bniedem u l-impatt li għandu, daw probabbli kollha dawn il-numri kollha jkunu so speċi differenti ta' naħan tal-għasel. Wa, ma tibqax tibqa' speċi, għax imorru l-istaffarijiet nistarjem. U hemmhekk kienx fejn Malta. Il-kważi kważi naħseb jiena hija l-iktar waħda rari, għax ġeografikament Malta hija l-isab. Naħseb jiena hija l-aktar waħda rari. Naraw li issa dan mhux qed tagħmel il-maġġieb tajjeb il-proġett imma kollha jidru xi mod jew ieħor differenti. Tistgħu taraw tinnotaw li Malta jidher xejn iktar Sofija. Forsi nistgħu nagħmlu studji fuq għax għadna ma nafux nistgħu fuq kull morfoloġija x'idher nistgħu studji ma forsi għax f'Malta tant hawn naqs. Illi kien miskina kabbar is-sub iktar, ħalli jeħel il-pollen kien jista' jkun naqqa u fieħu kemm jista' jkun għandha żamm ikbar, ħalli forsi meta tkun iddakkar, fieħu kemm jista' jkun iktar għax toqgħod dik il-fisħana fis-sajf speċjalment ara xi problema x'kan. U dak qisha aħna konna l-ilma, dak jsibu. Jiġifieri il-mod kollha kien insawra hija bażikament adattata għal Malta tajjeb. Ej, oħra, mistoqsija oħra hija. Preparati? X'inhi l-akbar teddida? Waħda minnhom li tara, terza bitar, nafu l-organizzazzjoni. Si terza bitati, l-użu pestiċidi tibdil fil-klima jew l-importazzjoni tal-ħadra barrani. Li minn iktar waħda? X'taħsbu? Kolla huma teddidiet. Sewwa. Kollha huma teddidiet. Xogħol minnhom huwa teddid mhux biss għan-naħa Maltija ma natura ġenerali. Għax hekk qed nagħtu il-fjuri u nsejtu l-urban. Qed mod ekoloġiku ma' zero. Sewwa. U l-għandna Malti u l-għandna l-oħrajn li semmejn dak xejn ma jkun minnhom. Sorry. Sewwa. L-istet uża pestiċidi. Dak sara lilna tajjeb sabu għara. Inti bil-klima li b'mod jagħmel sar sew pestiċidi ma nafx. Kien hemm xi pestiċidi li nqatgħu, imma tfadal pestiċidi wkoll li jagħmlu sar l-insetti, ġifieri iktar kemm tużaw ma kif jintużaw pestiċidi u nimminimizzaw. Sewwa xi ma jużaw pestiċidi. Ħabieb, hawnhekk morna għax l-ikbar teddida nagħla Maltija kollu ma sebbit il-fari dita. Imma l-iktar waħda hija l-importazzjoni ta' naħa minn barra minn Malta. Mela, biċi, kien hemm tal-bidali qed naħu l-fjuri, tagħmel fuq fjuri. Qed naħu l-omija. Sewwa pestiċidi, qegħdin mela jekk jiena naħlgħu f'ħajma pestiċidi, l-ewwel nisamur id-dar lura u s-sabta l-pestiċidi li fuq jagħtik il-voti. Tajjeb, imma anke jiena l-immunità tiegħek tbaxxieri. Taħħa aħna forsi niksbu l-immunità tagħna tibbaxxa, ħana nirdu iktar. L-istess ħaġa għandha meta jkunu esposti għal pestiċidi u forsi jekk ma jagħtuhom dak il-ħin, tagħtuhom ftit wara.
jew dajjimhom biżżejjed biex tajjeb sfortunatament u tibdi fil-klima. Titejturi imma il-naħa ġadda tal-klima Maltija, veru, veru, ġadda tal-klima Maltija, imma jekk qed ngħidu miskina din naħla ma fil-raġmax bħalna, sewa l-istin Dimin għalija issa li ġej is-sadar, għadna f'April, fil-bidu April ġej is-sadar, u s-soltu s-sadar u għadna lej l-axħar ta' Mejju, bidu ta' Ġunju, tal-akwati ta' Blakwati, f'moħħa jkaqda dik miskina. U f'daqqa waħda sekka staġun vera sħob. Is-sadar għadna tkollu f'daqqa jagħmel ir-riħ ukoll tal-kompletaqat, ġifieri s-sadar iwarrat kmieni u jwaqqa l-fjuri, u di miskina għadna f'April u issa di għandha issa Settembru li jmiss bil-ġuħ. Għax il-klima tisħon. Ġifieri dak huwa l-modi kif jista' jkun li taffettwa għalina. Kollha huma t-tliet li jinħal. Sewwa. Naraw dal-kien. Is-sekli sħab. L-agrikultura lokali kienet tiddependi biss min-naħla Maltija. Però mhux kollox wartu żgħar. L-isfidi għalija imma ħafna. L-importazzjoni ta' naħal tal-asel barrani hija theddida diretta għan-naħla Maltija. it-taħlid tal-popolazzjoni Maltija u n-naħal importat qed iwassal għal kontaminazzjoni tal-ġenetika u qed jfilha ir-reżiljenza. Sansitra d-dera tagħha tinbidel minn sewrinija għal safranija. Għalhekk trid tittieħed azzjoni urġenti u l-konservazzjoni tan-naħla Maltija ħalli dan l-insett speċjali jipproteġu. Mela, ma nafx apprezzajtux li nsebu dawn ġiġ-punti. U mela, nisma' mela tal-abitat biddil fil-klima, l-pestiċidi importanti. Imma bidda waħda importanti, sfortunatament, hija li mela, għal kull ħaġa li jmiss il-bniedem serva jidħol il-flus. Ninsew il-valuri kollha ċidrali. U napprezzaw li min-naħa tal-għasel, apparti ovvjament li huwa parti natura u il-korrelazzjoni biex ikun tant ninsewa, nieħdu wkoll l-għasel. Issa l-għasel jiena nbieħu nġiballu tajjeb tiegħu u ma jgħammu. Issa l-problema la tapprezzaw li hemm l-għasel u l-agrikoltura, kulħadd irid daw għal-lira. Issa, ngħixu f'dinja globalizzata, hemm xi naħħala li sfortunatament iġibu f'Malta jew anke għandhom intrapriżi f'Malta li jkabru naħal tal-għasel differenti. Imma li beħkuhom fl-Ewropa, ġifieri għandhom ftit l-ispeċju. Ġifieri, ir-rabbur naħal tal-għasel barrani napprezzaw li n-naħal il-naħal fejn u fejnka, naħma minn tagħmlu, daw jitagħmlu fil-ispaċi miftuħa. Għax wara kollox jibqa' mhux domestikati jibqa' selvaġġ. Aħna ġast bħal naħħala inżommu ħebbi kemm jistaħal li jibqa' għandna. U dak li nagħmlu aħna. Nisibquh nagħmlu rasel veru, imma dak li nagħmlu aħna nies inżommu kemm jista' jkun ħebbi ħalli miljonniex. Waw. U dak li jiġri illi għandna popolazzjoni tal-għasel Maltija li ġajja adattata u nafu li speċjali daw kollha. Nafu x'intibakamenti li hija differenti. U xorta sfortunatament l-implikazzjoni tal-għasel għal-produzzjoni u jħol il-ġejjen u għadaw l-affarijiet kollha. Illi, iva. Ma jidhirx li kien hemm xi regolament li ma jistax jiġi importat il-ġejjen. Ġejjen. Jiġifieri b'mod dirett qed tikkawża din kif qedtilkom li hijiex differenti biżżejjed li ma jitagħmlux, jitagħmlu, imma jiena. Qed nagħmar ġibt għasel, naħat tal-għasel mill-Ingilterra. Ġibtu f'Malta, da jitfjanna minn għalih naħal ħajgħara snob, da literalment barra minn Malta jissiġillaw naħal Malti għanti s-sena kollha, per esempio, ġvera differenza biex il-mod kien iġibruħ. U jgħetaw hekk
probabbli dak in-naħa li għamel ġistaġuni jmut, ġadattat, numru ta' jkun hawnhekk, qed jagħmel dan l-isfreġ għax qed jitgħamel man-naħa. Jiġifieri dik hija diretta, imma wkoll diretta. Jiġifieri da, ma nafx intom tfawli ma kienu għandu għuraw jiġifieri nisimgħu fuq l-aħbarijiet, id-dudu tat-tadam, id-dudu tat-tut, l-istess ħaġa. Qed inġibru dawn l-affarijiet lejna għandna l-vantaġġ li aħna iżolati, nistgħu nipproteġu lilna nfusna iktar, imma sfortunatament dak huwa li hemm. U dawn affarijiet li Mart ġraw fil-passat, ġraw fil-passat, nifsabu fil-dizajnijiet, tal-għajtura, għanaw ħelba sħiħa. Ħelba sħiħa għanaw, għabbal varoħa, s-ġil s-majn, varoħa. Jgħur dijena taħ. Ma kienx taħ, kienx neħx maħta. Għallu ġeni situazzjoni ta' mek tistaw t-raġi mġrija, mek għarab xar isfat. Forsi għaw minni gustat, ma' fil-natura, mux posta għek f'Malta. U ma nafx non ċekku osservaw naħal tal-Selmanti kollu fil-Italia, jemmu naħal zampu skura. Ikanġu. Ġiviri, għandit minna li kelli kollok kaxċa li jeżaminajta, u tant għaw grifex, illi jisna jkun illi kollok naħal isfar, illi huwa Malti iktar minn naħal iswed. Ġiviri, meta mbagħad issa niġu biex nagħmlu program, rridu naslu kollox, rridu naslu t-terra, rridu naslu. Ġifiri, miex ta' sekk sempliċi. U sfortunatament, Ma jridin nefs-il-bejniet, iva, jgħammal fil-spaċ miftuħa. U la darbiet f'Malta, da, il-proċessi tiegħu ħajmlu xorta, ħajproduċi jidulhom drums. Bal tan-naħla, mhux bal nas-sunsat, speċi differenti, bal tan-naħal, l-irġiel. Ma t-għu kif produċi xorta. Jitħallat, insomma, dawn l-affarijiet sfortunatament. L-droma, semmejna ħantima droma għalib, differenti. Sewa? Ma jgħazom sempliċi, jgħazom mal-prinċipi għal-issa. Mela, għu tinsemmu kif jidamlu, għal kif jidamlu. Mela di reġina t-twilet, u reġina fl-ewel t-tlieta u t-tlieta sa' xartijiem, toħraġ l-unika drabi li toħroġ li mill-kaxxa. Ma terġa' tiskolma ma toħroġ. L-unika mżu t-twilet, ikolla l-ewel 10 tijiem jisu. Illi tmur f'dawn il-postijiet, issa, drone congregating areas. Ikunu postijiet fejn jiltaqgħu dawn id-drones biex jagħmlu. L-irġejn. U d-dirġina titgħammar ma' xi 10-15 drone differenti. Hekk jagħmlu naħal sewwa tista' tkun Allura, tistgħu taraw hemmhekk il-gadġuġija ta' drones differenti insieme. Issa jekk għandek il-kaxxi f'dan il-post, mela f'dawn il-postijiet ħajmorru kaxxa mhux biss tiegħi nagħmlu kaxxa tal-ġirien, forsi għandhom naħal mhux Malti. U hemmhekk ħbieb ta' konfusjoni ta' tagħlit li sewwa. Taħlit li anke l-mod kif tidher qed ibiddilha. U għawek, dan għu l-istudju li konta mittiena għal-masses. Nistaw naraw il-varianti kollha basikament, ta' minnu waħda nistaw naqdu s-dan huma naħal differenti, ta' minn kax differenti. Ma nistaw għamlu ġiksaw basit, għajjab ta' varianti differenti. Issa di, kif tidher il-propja Malta, issa edha il-glasif għax kienu bħal bħalda. Allura, jessibu xarbi ma jintrux il-kuftit. Mekket naraw, u di kif suppost kif tidher naħla Taljana. Issa n-Taljana mhux għax kontra Taljana, xi magħhom insomma. Imma ġeneralment hija naħla illi hija kummerċjalizzata ħafna. Illi l-Taljani jbeħħuha għax jgħidu li hija nqas aggressiva u affarijiet. Forsi dak li jkun jiffanzja l-ġinġrin wara jagħtina iktar, tajjeb. Imma hija naħla li suppost tidher hekk, ma basikament qed taraw il-combinations kollha mitwin. Dik hija sitwazzjoni li għandna f'Mans. Xaraw għax jitgħamlu ma' Ekku, biex ikunu l-irġejjem tkun itgħamret ma' drones li mhumiex Maltin, u mbagħad fin-natura jinħollu fid-dera. iktar tara. Jombiħa, Skużi? iktar tara jombiħa ħal-ra militar skura. Probabbli għax fl-erja jkun hemm xi kaxxa partikolari illi mhux dejjem, imma forsi ta' kull każ. Għax forsi kien xi kaxxa ta' xi naħal li jkollu l-irġiel Maltin. Dik hija. U bl-skont il-lin ma tagħmel xejn ħażin. Għandna diskutuha. Ma tagħmel xejn ħażin. Ġifieri, imma napprezzaw l-imbagħad li tħalli fin-natur. Naraw di il-qasira ħafna di issa fuq il-wod tagħna bħala fondazzjoni xi nippruvaw nagħmlu.
ma jkunx hemm sforz ta' konservazzjoni. F'tista oħra hemm ċans kbir li n-naħla Maltija tinqered. U minħabba din it-teddida, naħseb bżonn li titwaqqaf il-Fondazzjoni għall-Konservazzjoni tan-Naħla Maltija. Il-Fondazzjoni taħdem sabiex teduka dwar l-importanza ta' dan l-insett. Inkoraġġixxu t-trobbija tagħha u ninsistu fuq aktar riċerka fuqha. Nisqu li jitfassal pjanazzjoni sabiex il-ġenerazzjonijiet futuri f'dan il-pajjiż jibqgħu gawdu minn dan it-teżor uniku. Napprezzaw li naħantija minn kien iktar fid-dinja. Ġifieri daqshekk hija bħalma kellna d-dwejra u waqgħet. L-istess ħaġa, d-dwejra kienet tal-ġebel u konna nafu li xi darba oħra jiġri hekk. Għax dik kien jagħmel maħħari u l-mewġ ta' huwa proċess naturali. Imma n-naħal Malti, parti min-natura Maltija u dir-rovina li kkawżawha mal-bniedem li huma totalment differenti minn xulxin. Għalhekk id-dmir tagħna li għandna biex nipproteġu l-affarijiet li għandna f'Malta. Għandux ingawdu biss minnhom aħna, imma ngawdu ġenerazzjonijiet ġejjin. X'persentaġġ ta' naħal fuq Malti baqa' Mela. jekk baqa'? Li nista' ngħidlek huwa li kienu għamlu xi għax tapprezzaw ukoll li ma xejn ċentralizzat. L-isfortuna li għandna f'Malta u nkunu nafu biss ċert jiġri għax kien hemm xi proġett ta' riċerka. Nista' ngħidilkom li pereżempju naħal tal-Asel anke b'mod governattivi ġifieri b'mod l-istituzzjonijiet li jieħdu ħsieb mela jieħdu ħsieb il-Ministru tal-Agrikoltura x'kien minn jieħdu huwa il-Ministru tal-Ambjent huwa parti min-natura. Fil-Ministru tal-Ambjent id-Direttorat tal-Veterinarju li jirreġistra parti oħra. Kull meta jiġri fil-Fawdex jaqa' taħt il-Ministeru Fawdex. Jiġifieri mhux kultant jiġu krejat dawn ġenari. Wieħed ma jafx jagħmel mal-ieħor. U mhux qed ngħid li affarijiet differenti li huma paralleli mhux tajbin. Imma x'important koordinazzjoni hija importanti. L-anqas qariċ li kien hemm li sar madwar ħalli kampjuni sounded minn xi tliet snin u nofs ilu sewwa. Issa dawn insejt eżatt kemm għandu x'għamel xi mija jidhirli, ġifieri iskollox m'għadux għax nista' jgħidulkom li hawn madwar xi 5,000 kaxxi għal differenti. Lazim jżommu. Kaxxi jew ċentri? Kaxxi nafala. Nafala hawn jidhirli xi 300 hekk. Sewwa. Taġek. Kett mit-naħħal li qegħdin f'assoċjazzjoni differenti tan-naħal, ġifieri dawn l-elementi ta' frammentazzjoni ma jgħinux. Imma f'dan il-kampjuni li ħadu sabu li 11% biss kienu komuni Maltin. Id-89 l-oħrajn kienu b'xi tranċa ta' taħlit. U min kemmilhom li beda deħel naħal barrani? Issa naħal barrani kien meta dieħel nafu li meta semmejlhom marda l-kurdina. Sewwa, konna ma nafux li għandna naħat speċjali Malta, konna nafu, ma konniex nafu xi uffiċjali. Dak kien il-gvern stess li daħħal naħal tal-Asel barrani biex jgħin minn għalih naħħala, ġifieri dak id-disajnijiet. Ġifieri dak ma ġejjin jkun naħal tal-Asel minn barrani ilhom is-snin. Hemm episodju kbir ieħor li kien sar fawdex ma rridx kontroversi. Issa, napprezza illi sosja varika, napprezzama illi Asel, mela nibdew mill-valur intrinsiku ta' xofih. Asel Malti huwa Asel magħmul f'Malta. Bla diskrizzjoni. Issa terminu ta' valur naħseb jiena li kieku naħseb naħseb iktar nagħti valur Asel Malti magħmul minn naħal Malti. L-ewwel nies. Fuq Asel Malti ma nistudji li inti differenti. Imma staru studi fuq Asel Sqalli sewwa illi sabu li kaxxi differenti li Sqalli lokali u mhux lokali kummerċjalizzati jipproduċu Asel differenti. Għalfejn, għax probabbli dan intrinsiku ġo moħħu l-Asel Sqalli ħajmu fuq fjuri b'mod awtomatiku mhux għax jagħti raġuna u jagħti minn-mezz. Imma b'mod awtomatiku ħajmur fuq fjuri li jaf li huma l-iktar tajbin. Probabbli forsi għalhekk l-Asel Malti għandu ma' prestiġjuż iktar minn Asel barrani għax tant m'għandna xejn fjuri, il-fjuri huma konċentrati, allura l-Asel li nagħmlu f'Malti huma iktar bnejn. U għalhekk l-Asel Malti dejjem jirbaħ l-awards. Tajjeb.
Ġifiri, ma nistax ngħidlek li l-asal Malti għamel għax studji m'hemmx. U fejn m'hemmx evidenza ta' studji mela tibqa' mistoqsija. Sewa. Imma jekk nagħmlu comparatively ma' studji barra li iva. They're differenti. Mhux ta' stokk il-fjura. Għax imbagħad hemm għasel differenti matul is-sena. Sewa l-sort istaġuni, xi tkun hemm ktier. Imma anke fl-istaġun innifsu hemm varjetà wkoll. Sewa. Imma ma nitfgħux. Mela, il-fondazzjoni. Bażikament bdejna naħseb għandha nistgħu ngħidu li għandha eruq żejtunin. Għax l-ewwel laqgħa il-kollega li qed il-fondazzjoni huwa żejtun ukoll u l-ewwel laqgħa meta fqalna għedna jiena mhux għaxa prattika għandna żejtun. Sewa, jiġifieri għandna il-birthdays tagħna fejn ġolidna żejtun ukoll. Insomma, baddejna l-proċess biex il-proċess li hu flus ħin biex jiġu reġistrati, għazem għodra kien uffiċjalment 2023, ma jek. U napprezzaw li jisma. Mela, jek verament rridu kultura sostenibli u sostenibli għax kemm għom nisparaw klim l-għadda ċana u sostenibli u l-bombastiku. Sostenibli huwa li l-agrikultura ħatibqa fi żmien li ġej illi ħatkun imsejsa fuq l-agrikultura nifisax wara kollox in-naħħal ma stakeholder importanti. Għalhekk in-naħħal il-management sa' naħal, u nafxinu. Għax inkella għanu t-tolija stess naħal, il-veri tkun u management naħal tajjeb, minna ta' naħal, napprezzaw li parti mill-ekoloġija, ġbiri għak ta' dissens, għax l parti mill-natura, u napprezzaw kol forsi li, għax forsi għal patriottiċi, imma il-heritage, il-wirt naturali, il-li jekk jintilħ ma jġax ċiġi da, ma jġax ċiġi. Sewa. settur tal-apikultura biex tkun sostenibbli trid tisseda tliet pilastri. Il-naħla Maltija tal-parti essenzjali tan-natura, il-patrimonju għal-twaħħal, it-trobbija tal-qafel. Mingħajr għal wieħed minnhom dan il-qasam jgħoddu. Naħseb anka il-market sbarju naħseb sejtun li Mela, l-aħħar bistoqija li għandi għalikom, minn ġobna. Malta għandha set nazzjonali. Mela għandna l-qabisu. Għandna l-kjura u s-siġra su. Il-Benefit-Baru l-għanad. Għandna l-asmur, il-meril, u għandna l-ħutta wkoll. Mhux il-ħutta. Taħseb li forsi hemm żewġ raġunijiet illi min qed jiġbed forsi ħabel għax il-ħabel kommerċjali. U min ġenwinament irid isom minn naħla. Mhux neċessarjament, għax nies f'assoċjazzjoni differenti għandhom opinjoni differenti wkoll. Veri m'hemmx link. Definitely. Forsi biex jgħu l-fondazzjoni. Bħala l-għek, mux forsi tukku veri, jibdaw kollha, Dan ukoll senjura. Stavu t-dirsu għanna nixtieru l-fondazzjoni s-serri bħala umbrella, mux assoċjazzjonijiet, għax assoċjazzjonijiet peress li għattu l-Tyson Union, tieġu tagħhom. Ma forsi bieċa xogħol li ta' narmatiet fuq il-periferija għax għalihom. Allora nixtieru għanna l-assoċjazzjoni s-serri bħala umbrella. Federazzjoni, u dal-assoċjazzjoni. Forsi għadha bidu għadha nimxu ma' ta' frutti ta' fuq permessi proċessi f'Malta. Min-ideja pratika ċibra. imma smok kabu kien interess naħseb li importanti għax kien kun tmexxi. Mela, għed semmi li interessu għanti, mela jena għazum ma' l-għazzi nazzjonali, minn għariva, u minn għariva kellu raġun, minn għalli forsi ma jafx, l-lum ħajfnija fil-Malta, James is in the car with my favorite. Issa għanġi teħġi. Bieġu kolla tajbiga, jeb. Mela, tal-qasira fuq naħna manġel l-sentazzjonali, jebsa. Sar studju għall-Università ta' Malta dwar il-protezzjoni tan-naħla Maltija.
U għara li l-aħjar pass fis-sitwazzjoni u li tiġi dikjarata l-insett nazzjonali. Fl-2023 saret talba lill-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi biex jibdu dan il-proċess. Il-benefiċċji huma bosta. Fosthom li jissaħħaħ l-għarfien nazzjonali ta' din is-sottospeċi endemika fuq l-istess livell bħal qabel. U l-merid. In-naħal jieħu rwol ta' gwardjan tal-insett nazzjonali. Bl-opportunitajiet kollha li din l-inizjattiva se tiġib magħha. U n-naħla Maltija isti in-naħla tal-għasel preferuta. Allura l-importazzjoni tal-ħabarrani tonqos. Is-settur tal-agrikoltura jsir aktar sostenibbli. Il-riskju li jidħol mal ġdid b'mod aċċidentali kif ġab il-passat ġolbos drastikament. In-naħħala jibdew għabdu min-naħta li timmexxi aktar bonqas xogħol. Għax tgħix aktar fit-tul. Tagħmel aktar ħaseb. L-asel Malti jiżdiedu l-prestiġu għax isir prodott lokali derivat mhux biss mill-flora tal-Gżejjer Maltin, imma wkoll mill-insett nazzjonali ta' Malta. Din l-inizjattiva kienet ukoll riċerċ ekonomiċi xogħol fosthom fit-turizmu ta' kwalità u xogħol jidħol għal mal-konservazzjoni. Għaspass, dan l-isforz kollettiv għandu jwassal f'inqas spejjeż u aktar dħul għal min irabbi n-naħla Maltija. Din opportunità tad-deb biex Malta sservi ta' xempju għal pajjiżi oħra. Dak li s-sena jgħaddu għallu eżistu għan. Ma kienx se għaw xie għaddu kolom. Fuori di problema, fuori di indirizzato. C'è di sì, għaddu l-mustaqsi persona ħazina. Għax xibulta għana stakeholders fil-settur għas bisan kun naf li sena minnum kienem jgħamil l-nes il-ħon li kan bisir Provide. Kif biex toqs ma il-bar ta' zlizan. Nasses ma' fadek, l-minna għattiru provide. Klida għadmu l-ewel 3 jidrom u paper jaw għaxie ma' jgħu smart. Nisib xamil tissa jisab għal-fala ta' għors ta' 5 mm u nħamżaw ma' għatix il-barwe. U l-asta twila u naħlin ħin. Ġiri għamil 4 kol-jum. Imma sa' 7 kol-jum ġiri. Palissa jkun jek verament rridu nagħmlu xi ħaġa b'sens. Bil-cookie, sorry l-espressjoni, ma veru. Per eżempju, palissa jkun hemm l-ġejjen tal-Balta Zunzan. Kull reġina qed naqqas ma nafx kemm il-elf Balta Zunzan fis-sajf għax l-ewwel reġina Polonja mbagħad issa wara, u mbagħad fis-sajf biex inti tisviluppa aħna naraw fis-sajf dawk huma l-Balta Zunzan ħaddiema. Jiġifieri ara kemm jekk xi ħaġa jsir bis-sens kemm tista' tkun iktar effettiva. Jekk għamlu reġina issa tal-Balta Zunzan. Ovvjament ma marriċ tamela jena u l-għamil tijaj għawek li tkun xi ħaġa nazzjonali li fiċċa konta Malta jgħid daqshekk jgħid dina prattika kieku fiċċa konta Malta għandna sfortunatament xogħolta. Jgħagħolu L-għu kellim fuq l-impatt tal-slajda u l-impatt li għaw l-ambjent u l-verxu il-raġi 5G tal-nżaw għal-mobile. Għandhom għakħu. Tija t-għadbisu għandhom impatt. Għax huma raġġi bi frekwenza ta' xejn iktar għolin. U napprezzaw l-sonjur għal-kif jisibu għom l-għawli ta' jafu. I mean, probably bħalma ħamil mullura d-dar u għandhom ċerta
kif jintunaw tajjeb, mod sensorjali, daw jisaw probabbli l-magneti tajjeb ġifieri ħajħalli impatt sewwa. Però nħoss li nisa sekk informat biex nagħri għax nagħmel rajt fuq, allura għaliex dik risposta ħażina, imma impatt iva skur hija. Il-mistoqsija kemm ma nistax nikma tkollha. Għax m'iniex informat u m'għaliex dik risposta ħażina. Tajjeb. Mela ħadd il-garaġġ li kien fuq kampjun żgħir. Kien madwar 11% li biex nrajni aħna bħalta bad Spanish għandna. Għatun ta' fi għandi xorija Issa, idealment, konċa sigwa li kien hemm relazzjoni ma' naħħal għax taf li jimmu għadhom il-ġurnata bil-carbon footprint li l-oġġetti ħalli anke jagħmel traveling ġifieri. Idealment toħloq ċerta relazzjoni ma' naħħal. Issa tgħidlek m'għandekx aċċess għan-naħħal x'għad tagħmel. Lema żedmen hemm xi websites li jġu fuq bil-fejn għandek tixtri. Għana bħal fondazzjoni t-namlu u għaparti donazzjoni kolla fondazzjoni, ma għawna ħana ġenni, fuq websites ma nasibx jeżistu għad. Ma idea tajb forsi b'dim, għana b'dim nikrejaw network għana ħana, illi ovvjament ma naħħab ġenni, illi provaw Instagram ma tijaw l-emmek għana li t-ċtewa. Għax nasib il-mistajt kunu jafu. Bil-fejn għandaw li tajb, ċiku dan għal-forma ta' fiera bejn jien nsib li xena għamant naħal. Ma kuss il-forma ta' fiera. L-stands, ċiku beppri daw. Għagi. L-ben esperienza personali. Għana kun mistedin fiera li ovvijament kuna diversi li Puntat. Għanna mentu li. Ej, fi, dan għarna l-diversa għawsu. Ej, fi, ma tkun sabiħar. Li kont senajt illi għana mbiħu ser il-mot ovvijament u 10 euro, mux kaċi għas edbi, imma l-iskop u għas bħala donazzjoni. Sewa, jek għandek iġirin naħanti għak, illi għandu għalba d-doċ. U għet ibiħku fil-kwantitajiet wara ħafna qas flus hemmhekk. U bħala konsumatori sta jgħid li huna konservanti ma dik kif ħadd kompra. Jiġifieri għandna rridu mmorru lejn sistema ta' ċertifikazzjoni, sistemi online available imma diku li komplikat konna li għandna ma spiċċax nagħmlu saħħiet imma ovvjament kollox huwa limitat anke bejjum imma l-hemmhekk sejjen, jiġifieri ma nagħtux ħajna. Għandkom xi format ta' abbonament ta' biex jisaħħu ġifieri min ikun interessat biex u xi ħaġa oħra wkoll tippermettili. Għadak li naħla Maltija pura ma' 11%. Minn dan il-kampjun li Iva, ma dak li hemm, dak li. dan il-kampjun li ħanet. Ġifieri b'50 sena kważi u dan xejn ġdid, ġifieri Għasjena, għax jista' jiġi kien hemm każ fawdex illi mela fawdex kien hemm daqs 500 kolonja qabel. Ġurnata minnhom fejn minnhom eskortat mill-pulizija dak kien ġifieri kien jafu x'tiġi. Kien hemm tal-renditu, ma kienx qed jither il-liġi, illi daħħal 500 kaxxoħra mhux Maltin fawdex flejn wieħed fl-2014 sopp fikxuha. Konvenzjali għal. Ġifieri għalhekk qed sejġu. U din xejn ġdid għaddi binna, ġifieri l-level tal-għajt ritratti tal-toġol Malti. Dan nafu l-dekretazza Maltija hija indiġena. Da Malta 9,000 sena, indiġena, ma mkien kalbidina. Imma naraw x'għandna nqatil mal-walux. Qed naraw x'kellna. Issa tulek. Naħseb jiena bħala Maltin irridu ndeċiedu għax x'inġiet nagħtu valur. Nifferjat il-kompleks tagħna fil-ġens Malti kif Il-flokok jew nasab ikolla uffiċin wara kien għawek qed nifsu xejn nefsu u daħal il-restu ma tkun Iva. Iva, jġielek tapprezza li speċjalment meta jkun hemm kaxxa li ġejjin saħħa bil-oħra, kaxxa saħħa tisra serkan xogħol dajfa. Dwar kollu dajjem li hija li
Nagħmel l-affarijiet istess ħalli nikkonkludu ta' nitkollna sillata x'sejna fuq il-ħidma x'ġa. Mela, tabib, rigward tal-Istat Nazzjonali, mela, għal ma kienx jaf, f'Malta għandna l-Istat Nazzjonali, kif? Inna Maltija, sewa, u da, mhix darba għandna fil-għonu, tiegħek u fis-sodder x'taf x'kolja tajba, kif? Għasatina għu ħidmija. Kien dew għamilna studju li ovvjament għax l-iskuża li konna nirċievu hija li f'Malta għal mill-Unjoni Ewropea huwa suq single market li ma tistax inti tagħmel toqqaf is-servizzi u kuda li hemm l-istess skużi waħda bidna naraw għamilna l-ħowel tagħna għamilna rajtu liġijiet Maltin u liġijiet Ewropej xeħdu u tfaqqasu bajt ir-realizza li da kien kollu ħmerijiet li xi kultant. Dew l-iskużi li dew jgħidu ħaseb. U fassana din l-inizjattiva li biex ovvjament ġibu Malti u l-Istat Nazzjonali, il-qofol kien li l-ewwel nies nżidu l-għarfien. Għal min kien jaf, tajjeb, forsi follow jew ma forsi le, għal ma kienx jaf. Kien jaf barra likom. U fek li forsi tkun dan maħbib. Tkun tjedu xbinta tgħidu l-hom ukoll il-nara Maltija tajjeb tajjeb. Issa, mela parti ġifieri l-għarfien u parti ċajt. L-għarfien, nżidu l-għarfien. Il-bidla fil-mentalità wkoll, għax hawn xi ħara illi ma nafx, forsi li minn idejat kolonjali, tobar maħjar, forsi. Imma nibdew din il-bidla wkoll fin-naħara li huma l-stakeholders primari. Issa jekk in-naħara ħadu nibdew bil-mentalità u jridu naħar Malti, mela awtomatikament għandna nsu importazzjonijiet. Ovvja, huwa ġib il-oħra. Awtomatikament ukoll naħar Malti mhux ħallat mela iktar reżiljenti għasbu iktar tajba. Ukoll napprezzaw li naħla Maltija hija karismatika tajjeb u naħa tal-għasel kulħadd jaf bihom. U dak li għamel ġik naħa tal-għasel ukoll jekk ħanżommu fjuri biex ħanżommu fis naħa tal-għasel ħanżommu għal kulħadd. Jiġifieri b'mod wiesa jista' jkun is-servi tajjeb. By the way, il-Kunsill Lokali ta' Sejtun kien dan support ukoll l-inizjattiva ġifieri anke forsi ma kontux tafu, intom forsi sejtu li ma kontomx, u li sejtu ta' jek xiri kontu tajtu ma support kollax. Kolla ċittun t-għari support jfassa ma nossi lokali, nossi lokali ta' sejtu, jgħet ta' s-sanna. U kien fil-12 ta' settembru, ġurnata monumentali għalina, u għax kien l-inizjattiva li għamixxie juti saret l-Istat Nazzjonali, verament ma' kontenti, u issa tibda triq tal-ħidma li Zoma jizdo. Meta kien fl-istiga li 230. Sewa, illi kien emenda ovvjament tal-insetti u flora nazzjonali u daħħal ukoll illi saret l-Istat Nazzjonali. Għedna tajjeb. Għax fil-leġislazzjoni ta' flora u fauna li huma nazzjonali ħadibdu tipproteġi l-abitati. Ġifiri teknikament, il-qablu, aħna jgħidu n-proteġuru l-abitati, u jekk mux jgħid n-proteġuru, t-imbor kontra l-liġi. Għalli ligu, bistaċ xarru f-ġiħa. Għan proteġu kol, għan għamlu kol, għan diversi artikli fil-da. U għana minnum li jgħu kompatibilta bejn l-użu u il-protezzjoni, bis-jubda, għajja, għax bħal mill-axħar użu naħma t-tiet l-agrikoltura, tajjeb, għanċanġi, għax nafu xħin riċerka, li naħam Malti f'Malti, ħafna taraqsel. Ġvera għan naħħalem bihom, monetarjament. U kien hemm artiklu ieħor, illi għan proteġu kontra il-ġenetika, għan proteġuha. Ġifieri jekk jiena, eżempju, jekk il-inċi għabru. Minn sħallija li da, jidamar, sottospeċi li għabru ġibu f'għadek. Nkun ksib il-liġi, u ma nistax. Sewa, għax inkun qed ikun agrumanti, u l-agrumanti x'għamel kollha lejn għandna, mod kif nibu il-ġenetika l-ġurnata. U suppost mela il-leġislazzjoni kien hemm illi ħadproteġu l-ġenetika, u għajna mela il-benna jiġi mod automatiku. Sa. Iva, għax l-introduzzjoni ta' speċi alieni fil-kuntest ta' Maltija mela xi ħaġa li tkun ta' ġenetika għal-barrani u għaliena invasiva xed tikkawża l-aleni. Dik ma tapplikax jekk dik l-ispeċi li tuża l-agrikoltura. Tendenza waħda kreat il-liġi li
Bażikament ġabu għamil plastik. Minn dak li għandna hekk. Għax ġiri ma jarafx li l-elettri jkun għaw li ġiri tan. Forsi għod nesti. Kummerċjali fil-għal. ċawna għawna ta' triq, ta' kisbet xawna. Ma waħda fi imma forsi jekk nitu pozittiva li ma s'issa miktar għalfien u forsi jekk għala meta għalfien ta' federattiv u fun solvejna s-sejja membra. Ma għax. Basikament, vera li s-sek nazjonali ma mux kontenta għax għada għad-nistaw n-fondaw. U għana dik li ridna, xema, sajn mudax. Xazzjoniet, biedu għana bħala applikazzjoni ta' jom se SLM konklużjoni għam fi versi laqat, għemma fil-sena biex jittubaw tajjeb. Għanna inizjattiva differenti u koll li għanna ġadġi postijiet li ma semmijina għan għod simboliku se u għasta da li mudix xaffet ħatamel, ma dak li kun jara t-fikir, għasma naħħali, u forsi tiġi fanqila ta' forsi ta' prima fil-tex. Naħħana, għaddu. Skużi? Inna għadda, għaddu. Issa, sfortunatament nistalajna u koll li lejn tal-Insek Nazjonali kien ċena ħala għaxi raġuni oħra li ma rridux l-Insek Nazjonali. Għamilna u koll il-sent li l-Bank of Malta jgħamil għabsin għalli humanistiku li fi ġikom nsidu l-valur. Mġiet rebesti. U ma tiswax li jgħu. Xortat fi buħan ċirkolazzjoni. Għanna videos ukoll li tistgħu tagħmluha minn diversi artikli, u diversi attivitajiet. Ukoll krejajna tal-barazzjoni jew tfal ukoll għax tefni Fagarina sa berazzina. Issa jista' jgħu xi kollega ma partinċar, Fagarina ġejja mill-kelma wkoll pura. Allura għana xtaqna wkoll li forsi kien hemm rabta żejtunija diretta. Issa kif is-sur ma tagħna ma sarja. Faħċa li xtaqna zawda l-isem għax kif ngħidu mill-isem nifsu jfisser kurità u aħna nixtiequ li huwa karattru li huwa minn fejn it-tfal biex anke fiċ-ġenerazzjoni sa suq ma forsi sa kull xogħol u bottejn li eżatt għandu għajna nikreaw issa. U hemm il-kanzunetti wkoll. Forsi u koll aħbar li kopri li għed s-sejtu fil-grazza għax Sur f-sejtu kienu biex għamlu għanna kollaborazzjoni verament delegazzja u l-għu ġesma skudan ta' jibbu li verament għanna malata. Imma u koll bil-ħidma ta' għu f-sejtu u koll li ta' għanna malata għanna dan il-proġett ta' li jismu s-kustodi tal-Isem Nazjonali li jgħet provaw nġibu diversi stakeholders li postom il-naħħala kumpaniji forsi jixtru jissapporti għana Franza u issa xesistu ta' kumpaniji u importanti u koll, imma u koll proprietari li jixtru għallu nużaw l-spazji tagħhom għal biex impoġġu taħan tal-għamsen il-kaxfi. U l-iskola primarja issa għajkun hemm xi kaxxi tan-naħal li dawk huma iktar għalhom, dawk huma tal-fondazzjoni tajjeb. Jiġifieri dejjem nipruvaw kien l-ewwel agreement li għamilna verament migrazzjoni tiżejtu bħala li tagħna u minn hawnhekk issa jibda verament xogħol ta' konservazzjoni tajjeb. L-aħħar kliem qasira tajjeb biex inkonkludu. Naħla Maltija unika. Sol importanti tal-għura. Biss friskju ta' estensjoni. Azzjoni konkreta lejn il-protezzjoni tagħha hija urġenti. Jeħtieġ li nħarsuha qabel taħarbilna minn idejn. L-aħħar l-istoqsija. L-aħħar Maltija. Anka dan huma eżerċizzjoni wkoll li naraw kif nistgħu nagħmlu affarijiet aħjar u biex kif nistgħu nagħmlu reputazzjoni tagħna aħjar.
Bikollu ma punti valissimi. Ħbib, grazzi ħafna tal-attendenza tagħkom. Sina nżid hemmhekk li ma tidhirx ta' il-kien. Però wkoll. Mod xjentifiku wkoll kienu għamlu studju biex jaraw jekk mhux veri aggressiva, sabu li mhux vera. Ġifieri x'kultant hemm ċerta. Ma l-idej. Ħbib, jekk dawk li interessati